In-nuqqas ta' opportunitajiet ta' xogħol fil-Gżira u Ċija qed iwassal għal ħolqien ta' impjiegi prekarji sansitra bi 3 euro nofs kull siegħa. Mara li tgħix Għawdex tirrakkonta kif minħabba d-diżabilità li għandha hi ma tistax taħdem u tingħata biss 400 euro bħala għajnuna soċjali, 200 euro minnhom imorru għal kera tal-post tagħha f'Għawdex. Fl-istess ħin ir-raġel tagħha ma jista' jsib imkien xogħol diċenti. L-inqod Għawdex u Għawdex ma nsibu xogħol. L-unika xogħol qed isib kulħadd jgħidlu bla ktieb jew inkella bit-350 fis-sija. Bit-350 fis-sija kif trid taħdem. Il-koppja li għandha tifel ta' 7 snin kienet qed taħseb biex tittanta xortija u ssib xogħol aħjar f'Malta. Iżda anke dan il-pass ma setax isir. Il-housing djar kollu li jien għandi 408 tal-invalidity li laqas biss nista' nikri Malta x'Malta 350-400 u tlettijiet ma nistax nikri. Il-mara tispjega kif talbet għall-għajnuna tal-awtoritajiet Awċin, imma l-unika risposta li ħadet kienet li messa tirringrazzja l-Alla li raġel tagħha sab xogħol ta' dan it-tip f'Għawdex. Assista mran tabib. Assista bi 50-70 euro biex immunna raħbis. Blas il-pinna li jew xi kollok, wara istax immut. Għax jew il-pinna li jew il-kera jew nikol. Għaz biex tiklu bleżant. Min 408 neħe 200 kera. Imbikma il-mara tfisser din is-sitwazzjoni bħala tortura. Kollox kull fejn immissa torturi waħedna. U t-tifel qed ikollu jiċċaħħad ukoll mill-affarijiet? Mhix bil-forsi, kull darba jitolbni xi ħaġa ngħidlu stanni. Il-mara ttajt li mhijiex lesta tikser il-liġi u taħdem bla ktieb kif jidher li huwa l-unika ċans ta' xogħol diċenti f'Għawdex għal din il-familja. U bla ktieb ma nafx ma ħossix tajt mhux mis-suppost taħdem bla ktieb jaqgħod ma ksirt il-liġijiet ma ħajta ħan bidu niksirhom issa.